huwa li tiċċaqlaq. Li tmur tagħmel iċċaqliq li jogħġbok. Laqas dik għalfejn seħħlu l-sports, l-exercise, mur iċċaqlaq għarax tieħu gost tagħmel, hemm min jieħu gost jiċċaqlaq imur jogging mal-kelb, mixja mal-kelb, mixja bil-mod mar-raġel, mal-mara, mal-partner. Hemm min jippreferi jmur ġo grupp illi jkun hemm coach ħajdilna x'ħan nagħmlu kif nagħmluhom, hemm min jippreferi jmur jilgħab logħba boċċi. Il-fatt li taqta' il-fatt li inti tagħmel xi ħaġa tiċċaqlaq ġismek. Eżatt, filli inti konċentrat fuq ix-xogħol biss, pereżempju, jew fuq il-problemi tal-familja biss. Fil-fdaqqa waħda mort teda, mort taħseb fuq xi ħaġa oħra, għandek naqra ħin għalik innifsek, dika hija parti kbira mill-kura mentali. Aħseb wara dik il-kura, flok ma tkun għax di oħra, min jgħidlek jiena neda ta' noqgħod inqalleb fuq il-mobile. Isibu li aħna kull darba li qed inqalbu qed ngħajjew aktar mentalment. Vera forsi qed taqta' qed tinsa għax qed tara xi video ta' xi ħadd jagħmel xi ġelat, jew ta' xi ħadd ipinġi xi ħaġa, vera qed taqta'. Imma fl-istess ħin m'intix qiegħed tiżvoga. Il-ġisem biex anke l-moħħ jaħdem aħjar għandu bżonn li jiċċaqlaq.